Mesa nitlibkom sibu l-Vanġelu ta' Ġwanni, kapitlu 15, u se naqraw minn vers 7 sa 17. Ġesu hawnhekk qiegħed ikellem lill-Apostli fil-kamra ta' fuq fejn kien għadu kif waqqaf l-ikla li bija aħna niftakruh u qiegħed jgħallimhom dwar diversi affarijiet, dwar l-Ispiritu Santu partikolarment, dwar it-talb, dwar l-imħabba. Ejja naqraw minn vers 7. Jekk tibqgħu fija u jibqa' kliemi fikom, titolbu kull ma tridu u jsirilkom. F'dan igglorifikat missieri li tagħmlu ħafna frott. Hekk issiru tixxibli tiegħi. Bħalma ħabbni l-missier, hekk ħabbejtkom jien, ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, tibqgħu fl-imħabba tiegħi. Bħalma ħarist jien il-kmandamenti ta' missieri u nibqa' fl-imħabba tiegħu. Qedtilkom dal-ħwejjeġ biex il-ferħ tiegħi jibqa' fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jiena. Imħabba akbar minn din ħadd m'għandu li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbibi jekk tagħmlu kull ma nordnalkom. Ma ngħidilkomx aktar għaddejja, għax il-għaddej ma jafx jagħmel sidu, iżda seħħtilkom ħbieb. Għax kull ma smajt mingħand missieri għarraftulkom. Mhux intom ħtartuni, iżda jien ħtartkom. U jien għamiltkom biex tmorru u tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' biex kull ma titolbu l-missieri f'ismi jagħtihulkom. Dan li nikmandakom li tħobbu lil xulxin. Amen. F'Ġeremija naqraw hekk jgħid is-sit li jagħmel l-art, is-sit li sawwara biex jistabbilixxiha, is-sit u ismu. Sejħuli u weġibkom. U ngħidilkom ħwejjeġ kbar u setana li intom ma tafhomx. Sejħuli u weġibkom. Għajd li titlobx sinċerament u ngħidlek intix Kristjan. It-talb huwa n-nifs vitali ta' Uliet Alla. Għajdli għal xiex titlob u ngħidlek xi kwalità ta' Kristjanet. Għajdli kemm titlob u ngħidlek kemm qed toss ir-relazzjoni tiegħek ma' Alla l-imbierek. Se nitkellmu dwar qalb mixħut tat-talb. Il-qalb li Alla messilna, bidililna. Issa għandna qalb li flok ma hija qibsa u insensittiva, hija qalb li tirrispondi, li twieġeb għan-namra għall-imħabba t'Alla lejna. Alla stabbilixxa din ir-relazzjoni u iridna li aħna mhux biss nibqgħu fiha imma nikkoltivawha. Inkabruha sabiex il-ħajja tagħna tkun bħal ġnien msoqqi b'siġar li jagħmlu l-frott. Mhux art ħawlija, mhux art deżert, imma bħalma wedna Ġesu illi ta' bil-ħajja tina il-ħajja abbondanti, ħajja bl-irfus, ħajja ixxamplata fil-barkijiet tagħna. Kif iridna nitolbu Alla sabiex it-talb tagħna jinoġob u Alla attwalment jismana? Naf anke minn kif nitkellem magħkom illi hemm ħafna mistoqsijiet u problemi li għandhom x'jaqsmu mal-prattika tat-talb. U naf ukoll għax l-Iskrittura hekk tgħid illi waħda mid-djufijiet ġenerali ta' Uliet Alla hija illi ma nafux nitolbu kif suppost. Ma nafux. Ma nistgħu nitalbu. Aħna u mexjin, aħna u nagħmluha ma li mallem tagħna nsiru nixbħuh. Ġesu kienet il-prattika tiegħu illi regolarment anke bil-lejl kien u jitlob. Għatta dawk il-ħinijiet ta' talb, ħinijiet imbierka ta' xirka ma' Alla. Iva nibdew modestament, anke tarbija meta titwielet il-majjistra u l-om l-aktar li jistennew minna xini hija dik il-karba, dik il-lajta, dik il-bikja tal-bidu. Illi turi li t-tarbija hija ħajja.
U hemmhekk kulħadd jiġbed nifs ta' sollif il għaliex issa għandna tarbija ġdida. Jekk it-tarbija ma tibkix, allura hemm xi ħaġa ħażina, hemm problema. Il-Kristjan spontanjament il-bniedem imwieled mill-ġdid bħajja minn fuq iva issa għandu kuntatt ma' Alla, għandu rabta, daħal f'patt ma' Alla l-missier u għandu dan il-privileġġ tat-talb. Frattant, ikolli ngħid li l-qalb tagħna fil-qalb inħossuna ħatjin il għaliex nafu forsi minn ġimgħa l-oħra li maħniex dixxiplinati biżżejjed biex insibu dak il-ħinijiet matul il-ġurnata li nieqfu mill-bżulija u nieqfu mill-faċendi u nitwarbu fil-ġemp u hemmhekk niltaqgħu ma' Alla missierna. Dawn il-realtajiet irridu nikkonsidrawhom, però għallum li ħanamlu hija rridu nikkonsidraw l-ewwel qabel kollox bliema qalb ħammur għand Alla bit-talb tiegħi. Xi ħadd qal li aħjar titlob bil-qalb mingħajr kliem milli titlob bil-kliem mingħajr qalb. Nifhmuha għaliex Alla jaqra l-intenzjonijiet u l-motivi ta' qalbna, id-diskors u l-kliem jista' jimpressjona lil ħadd ieħor, nistgħu nimpressjonaw lil nfusna kemm kapaċi nżejjen l-espressjoni tiegħi bi-frażijiet mill-quta. Però Ġesu hawnhekk iċanfarna meta jgħidilna meta titolbux bħal pagani li l-abalbu ħafna u jgħidu talb repetittiv bla sens għaliex Alla diġà jaf. Talb allura Ġesu qed jgħidilna li huwa il-mezz eċċellenti, il-mezz ideali kif aħna nixxierku Alla. Mhux biex niddobba minn għandu il-xewqat jew il-kapriċċi illi jiena nixtieq li għan nifsi. Tifatti Ġesu jgħidilna li meta titolbu tolbu hekk. Ħadd tkun magħmula r-rieda tiegħek fl-art kif inhi fis-sema. Meta nitlob jiena f'moħħi għandu jkolli ħassir ir-rieda ta' Alla, mhux tiegħi. Ir-rieda tiegħi anzi irrid noqtolha billi ninvestiha fir-rieda ta' Alla. Aħna l-aktar ħielsa, l-aktar nies liberi meta narfu li r-rieda ta' Alla għandha tkun ir-rieda tiegħi personali. Xi wħud illi ġieli smajthom jilmentaw ma il-mulej ma jwieġibx it-talb tiegħi daħ nikkonsidraw ukoll fil-futur. Probabbilment ikun qed jitolbu ħażin, qed jitolbu żmerġ għaliex qed jippretendu illi Alla jagħtihom awtomatikament bħalma tifel żgħir jwaddab l-10 ċenteżmi fil-magna biex joħroġ il-ġugarell immedjatament. Ma dak mhux talb. Dak huwa biċċa negozju. Dak huwa biċċa negozju. Ġifieri hemm ħafna fejn nistgħu navvanzaw, però ħanibdew propjament minn hawnhekk. Bliema qalb, bliema atteġġjament, bliema attitudni Alla jistenna li jiena nersaq lejh bit-talb tiegħi sabiex ta' bilħaq it-talb isir il-ferħ ta' ħajti. Ġesu infatti qalilna li dawn il-ħwejġ qedtilkom biex il-ferħ tiegħi ikun ipperfezzjonat fikom. Ġesu ikkmandana biex nitolbu u partikolarment nitolbu f'ismu sabiex aħna nkunu nies ta' bilħaq ferħana. Nies ta' bilħaq ħienja fix-xirka tagħna m'Alla. Mela, iva it-talb ifisser jiena se irressaq petizzjoni, se irressaq xewqa lejn Alla biex Alla jagħtili. Sejħuli u nweġibkom. Hawn hija l-weda divina. U fuq hekk iridu nibbeżaw it-talb tagħna. Alla jikkmandana, Alla jistedinna, Alla jridna li aħna insejħulu, li aħna ninvokaw l-ismu sabiex hu iweġibna. Ġieli tkellimtu ma' xi ħadd u tmur tgħidulu xi ħaġa u ma jagħtix kaskom,
Kif tħossukom? Imbarazzati? Forsi wkoll insulentati. Vera? Għax tajt imma ta' x'għamiltu jien biex ma tax kasi. Imma Alla mhux hekk. Alla hekk qed jorbot lil nnifsu b'weda solenni. Sejħuli u jien sewwa ġibkom. Jien sewwa ġibkom. Appuntu kif ħansejħulu. Mhux b'talb bl-ħsieb talb mekkaniku, niftakar meta konna żgħar aħna trabbejna familja reliġjuża u it-talb kien ta' bil-fors. U meta konna nitkesħu kien jarġi jibdilna r-rożarju, ovvjament talb mekkaniku, talb illi ta' reliġjożità illi meta s-sarrafa ma ssib xejn. Talb formali. Talb jiena nirreċta l-talbit tiegħi biex imberret il-kuxjenza tiegħi. Le, talb wisek minn hekk. Talb huwa li jiena qiegħed miexi Alla. Illi jiena qiegħed nisma' leħnu. Illi jiena qiegħed inkellmu. Ħbieb, ma nsejħilkomx aktar il-sira jew għaddejja jgħidilna Ġesu ma issa nsejħilkom ħbieb. Alla jridna li nkunu ħbieb aktar minn hekk, anzi, Alla jodna u jiddikjarana bħala uliet adottivi. Uliet illi Ġesu jgħid illi jekk li ma missier minnkom, jekk ibnu jitolbu ħuta jagħtih serb. Hija xi ħaġa inkonċepibbli. Missier normalment jagħti qod jittab kemm aktar missierkom ta' smawiet jgħidilna. Jagħtikom ħwejjeġ tajba lilkom li titolbuha. U allura il-qalb tagħna għandha tkun qalb illi bija nitolbu spontanjament skont iċ-ċirkostanzi għalhekk m'għandniex prayer book, il-missal jew il-ktieb tat-talb kif jużaw il-Kattoliċi jew l-Anglikani għaliex nemmnu li t-talb huwa ir-rispons spontanju ta' kif ninsab bħalissa. Għandek kif smajna moqri Salm 56, David kien distressat, kien beżan u skont dik iċ-ċirkostanza tiegħu talab il-Alla. Talab il-Alla. U allura talb spontanju u allura ħireġ mill-qalb għaliex qiegħed jesprimi s-sitwazzjoni illi fija ninsab partikolarment bħalissa. Salm 145 vers 18 jgħidilna il-mulejwa qrib dawk kollha illi sejħulu. Il-dawk kollha li sejħulu fis-sewwa, isejħulu fil-verità, isejħulu ġifier bil-mod kif jgħidilhom hu illi għandhom isejħulu. U jaqta' x-xewqa ta' dawk li jibżgħu minnu u jisma' wkoll il-għajta tagħhom u jsalvhom. Ibda minn Pietru illi imbagħad beda jereq għax beża, beda jara l-mewġ u l-irjieħ tajjeb u appell onest, appell sinċir, appell urġenti li Ġesu mulej salvani. U Ġesu ħelsu mill-ara. Għal talb aktar profond, aktar forsi li qegħdin nesprimuh f'sitwazzjoni li aħna ikolna ngħixu bija. Jekk jiena marit u naf li ħanibqa' marit. Alla jridna illi nitolbuh u nitolbuh skont il-volontà tiegħu, skont ir-rieda tiegħu għalhekk huwa importantissimu illi l-Iskrittura nkun nafuha. Jekk ma nafx x'hemm fl-Iskrittura u ma nafx minu dan Alla il-ħalliq tas-sema u l-ard, Alla missier, minu? Allura ħanitlob żmerġ. Aktar ma nsir nafu, aktar se nitlob skont ir-rieda tiegħu. Ġwanni jgħidilna fl-ittra tiegħu, b'dan għandna qalbna qawwija jew għandna kull konfidenza. Illek nitolbu xi ħaġa skont ir-rieda tiegħu jismana. Ġifieri hemm kondizzjoni biex it-talb tagħna jkun onorat. Talb illi jaqbel mar-rieda tal-Alla. U jekk nafu li jismana f'kull ma nitolbuh, nafu li aħna għandna l-ħwejjeġ li tlabnieh. Ġib ċerta konfidenza qawwija Ġwanni qiegħed jaċċertana illi Alla ċertament, indubjament jagħtina l-ħwejjeġ illi jaqblu mar-rieda tiegħu.
Araw kif kien jitlob l-Apostlu Pawlu. Mill-taqra l-epistoli tiegħu, il-parti l-kbira minnhom fil-bidu tagħhom jgħid il-Pawlu jien qed nitlob għalikom Filippin, għalikom Efesin, għalikom Kolossin. U talb biex l-aħwa ikunu avvanzati fl-imħabba, fil-ġudizzju sant tagħhom, fil-erf, fit-tarif tal-Alla. Ovvjament li Alla dat talb se onoraħ. Tajja, forsi ma jkollniex dik it-tweġiba ovvja u dik it-tweġiba dikjarata u immedjata. Imma Alla ta' bilħaq kapaċi jaħdem fil-qalb tal-bniedem biex qarribna aktar u aktar lejh. Dik l-ewwel ħaġa, nitlob skont ir-rida tiegħu u meta nitlob irid ukoll nammetti l-bżonn tiegħi jien poveru, jien tallab quddiem Alla. Ma nistax nippretendi, ma nistax nikklejmja xi jgħid quddiem Alla. Ta' bilħaq Alla hu missierna, però aħna ħlejjaq miżerabbli. Illi Alla qalana mill-ħama tal-kundanna tajjeb u issa iridna illi nixxierku miegħu. Però dan bbażi tal-grazzja tiegħu. Grazzja pura. U allura m'għandniex għalfejn neħbew wara subajna ejjew nesqu li Alla bl-umiltà. U ċoe nirrealizzaw li aħna fina nfusna maħna xejn. Maħna xejn. It-tieni ktib tal-Kronaki kapitlu 7 vers 14 għandna weda sabiħa immensament. Fejn Alla jgħid meta der lil Salamun jgħidlu jekk il-poplu tiegħi li fuq jissejjaħ ismi jumilja ruħu l-ewwel ħaġa, l-ewwel prerekwiżita biex Alla joqrob lejna u aħna ta' bilħaq ingawdu dik il-komunjoni tagħna miegħu rridu numiljaw ruħna. Qalb superva Alla joboda. Alla ma jagħtix kasa. Jekk il-poplu tiegħi li fuq jisejjaħ ismi jumilja ruħu jitlob u jfittex il-wiċċi u jerġgħu lura minn traqathom il-ħżiena u ċoe bindiema fil-qalb jien ta' bilħaq nisma' mis-sema u naħfer ħtijietom u nfejjaq l-artom. L-ewwel ħaġa jridu nitolbu b'umiltà. B'umiltà xi ħaġa li fis-salmi hija kull darba Alla jrid ifakkarna il-qagħda baxxa tagħna. Paragunati ma' Alla aħna m'aħna xejn. Iżajja jgħid li jekk il-ġnus poġġihom fuq il-keffa tal-miżien, il-keffa flok tinżel l-isfel togħla l fuq. M'aħna xejn. U frattant Alla jrid jagħmel amana. Alla jfittex il-kumpanija u l-ħbiberija tagħna kif bit-talb. Salm 34 vers 18. Qrib dawk ta' qalbhom maqsuma u għal-mulej u jgħin lil dawk ta' spiritu niedem għal kollox. ċoħ li aħna nirrealizzaw li aħna ħtejna quddiem Alla offendejnieh u ma jixraqilniex illi Alla jagħti kasna. Frattant Alla jwiedna iva sejħuli u jien iweġibkom. David kien jaf xi fisser dan meta kommetta adulterju, kien kompliċi fi qtil u fit-talba tiegħu Alla jgħid il-sakrifiċċju lil Alla huma spiritu niedem. Qalb maqsuma u sobienu Alla, inti ma twarrabix. B'dawn il-wedi prezzjużi għandna nagħmlu l-qalb biex aħna nersqu lejn Alla. Biex aħna nitlu fażi ġdida tal-fidi tagħna. Imma nibqgħux ħanejdu hekk f'dak il-gandott ta' dwejja ta' li nixtieq u tibqa' fejn inti. Imma li attwalment nagħmlu l-pass il qudiem kif billi narfu il-majestà Alla u l-privileġġ għoli illi aħna nistgħu nimxu miegħu bit-talb. Eżajja 66 Alla jgħid il-sema għat-tron tiegħi. L-art hija mirfes riġlejja, femma li għedda li tistgħu tibnuli, fejn huwa l-post tal-mistrieħ tiegħi, Alla li jgħammar lilin mis-sema u l-art. Alla li jgħammar fl-eternità jgħid dal-ħwejjeġ kollha għamlithom idi. Hekk saru dal-ħwejjeġ kollha jgħid il-mulej.
Iżda lejn dan il-bniedem inħares, b'dan il-bniedem għandi pjaċir jgħid Alla. Lejn l-umli u minn qalbu niedma u jitriet għal kelmti. U ċe il-kelma tal-Alla tħalli impatt fih. Mhux jismaħħa u jinsija, imma ifittex japplika fil-ħajja tiegħu. Ħanitolbu lill-Alla billi inserħu allura fuq dan il-pedament sod. Illi avolja ma jistoqilniex, avolja ma nebdajiet, ċertament Alla jagħti widen għat-talb tagħna minħabba ibnu Ġesu. Kemm il-darba Ġesu jgħidilna itolbu fismi, itolbu bl-awtorità tiegħi, itolbu bħalli kieku jien qed nagħmel it-talba lill-missieri. Dak huwa li titlob fismi. Titlob għalih, għan-nom tiegħu. Din hija l-weda tiegħu fil-kelmtu stess. Ovvjament fl-antik, qabel it-twelid ta' Ġesu, naraw ukoll nies illi kienu jitolbu mhux minħabba l-mertu tagħhom, li kienu jarfu l m'għandhomx mertu. Jekk nieħdu l-każ ta' Daniel, pereżempju, Daniel 9, fejn qiegħed jesprimi qalbu quddiem Alla. U jgħidlu, issa melu Alla tagħna isma' t-talba tal-qaddejja tiegħek u tħannin tiegħi. U ħajiddi wiċċek fuq is-santwarju tiegħek li issa sar ħerba minħabba Sidi u Alla tiegħi. Mejjel widintek u isma'. Iftaħ għajnejk u wara t-ħarbit tagħna u l-belt li jsemma ismek fuqha, għax mhux Alla mejjel ġusti tagħna li qegħdin inwasslu t-tħannin tagħna quddiemek, iżda għal ħniena kbira tiegħek. Nintaraw? Mhux minħabba l-mejjel ġusti tagħna. Mhux minħabba li jiena tant avvanzajt u li jiena tant issammaturajt fil-fidi tiegħi, le, qatt m'għandu jkun hekk. Il-claim tagħna hija biss il-ħniena kostanti ta' Alla lejna, l-ħniena li ma tinbidilx, il-ħniena imweda tiegħu. Ibbażata fuq il-weda divina. Il-weda illi ċertament ma tinkisirx dal-aħħar smajna ħafna fuq il-wedi tagħna, ejjew nkomplu napplikawhom għalina nfusna. X'weda hi itolbu u jingħatalkom. Fittxu ssibu, ħabtu jinfetħilkom għax kull min jitlob jaqla. Min ifittex isib, kull min ħabbat jinfetaħlu. Jew minnu minnkom il-bniedem li jekk ibnu jitolbu ħobżet iħġebla. Jekk intom ħżina tafu tagħtu qed jittajba l-uliedkom. Iżda ħarsu lejn nfusna. U li jedna normalment hija regola ġenerali il-ġenituri jagħmlu l-ġid l-uliedhom. Hekk ukoll missierkom ta' smawiet jagħtikom ħwejjeġ tajba lilkom illi titolbuh. Alla iffissa din il-iva ċertament jagħti qod jittajba anke lin-nies li ma jitolbuhx. Perkom aħjar illi aħna nitolbuh u jatina. Illa għax hemmhekk nkun qegħdin nesprimu din ir-rabta tagħna miegħu bħala uliedu. F'Ġwanni 14 id-darba Ġesu qiegħed jgħidilna Ġwanni 14 vers 13, jekk titolbuni xi ħaġa f'ismi jiena nagħmilha. Għal darb'oħra weda ċarissima. Jekk titolbuni xi ħaġa f'ismi nagħmilha. Jekk tobbuni ħarsu il-kmandamenti tiegħu u jien nitlob il-missier u jagħtikom avukat ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. Iva permezz tal-Ispiritu Santu jkunu kapaċi nitolbuh anke skont ir-rieda tiegħu. Rridu allura nkunu ċari hawnhekk. Bliema atteġġjament qegħdin nersqu lejn Alla. Bliema atteġġjament. U atteġġjament għażien, apatetiku u atteġġjament fuq biex infittex neħles minn dawn ftit minuti ta' qalb, jew għandna qalb illi hija imxenqa għal Alla, illi hija bil-ġuħ għal għajxien ġust u allura qed nirrikorru lejn Alla biex Alla jagħtina l-abbiltà ħalli noġbuh. Meta nitolbu allura rridu narfu lil min qegħdin nindirizzaw bit-talb tagħna. Ġin nisma' talb jiena mhux partikolarment minnkom però mill-esperjenza tiegħi fejn
min smajtu jitlob talab bħalli kieku qiegħed ikellem li ma nafx min. Ma ċertament mhux il-Alla. Għaliex Allu Alla majestus. Alla sovran, suprem fuq l-univers kollu, fuq l-anġli u l-bnedmin, is-smewiet u l-art. Irridu niftakru, ta' bilħaq Alla missierna, pero Alla irridu nersqu lejh b'timenza. Ġesu jitolbu hekk missierna li jinti fis-smewiet. Alla mhuwiex wieħed minna, Alla mhuwiex bħalna. Alla mhux il-body tagħna. Alla was-sit tas-sema u l-art. Illi oġbu jdaħħalna f'relazzjoni vitali miegħu. Araw kif David indirizzah l-Alla. Fl-ewwel tib tal-Kroniki, kapitlu 29 vers 10. David bierek il-mulej quddiem il-minġema kollha. U David qal innu taw nitolbuh xekk aħna l-Alla. Imbierek int mulej Alla ta' Izrael missierna minn dejjem għal dejjem. Tiegħek hu mulej il-kobor u l-qawwa u l-glorja u s-sebħ u l-ġieħ. Għax kull ma hu fis-sema u fl-art u tiegħek. Tiegħek is-saltna mulej u inti tolla bħala sovran fuq kulħadd. Minnek jiġu l-għana u l-ġieħ u inti s-saltna fuq kollox. U fidek hemm il-qawwa u s-seta. Fidek li tkabbar u tqawwi lil kulħadd għalhekk issa mulej Alla tagħna. Aħna niżżu kajr u nfaħru l-isem glorjuż tiegħek. U minu jien? Qed jgħidlu David is-Sultan. Minu jien? U minu l-poplu tiegħi biex nistgħu nagħtu minn qalbna daqshekk għax kollox jiġi minnek u minn idek nagħtu lilek. Għax aħna biss orba quddiemek, barranin quddiemek. Bħalma kienu missirietna kollha, jiemna fuq l-art huma bħal dell u m'hemmx tama. David qed isib il-refuġju u t-tama u kollox għalih falla l-imbierek, però jaf li hu Alla l-ola, Alla tal-eżerċti, El Shaddai, l-omnipotenti. Ma dan Alla nitkellmu aħna. Għalhekk nerġa' ngħid hemm bżonn umiltà massima. Umiltà li aħna narfu li maħna xejn li trab u rmiet. Jekk kien hemm 3 min nies li l-mulej irrikmandhom bħala interċessur, bħala nies li jitolbu għal ħadd ieħor. Abram, Samuel u Daniel. Alla jirrikmandhom. Ara kif talbu Abram meta Alla għarfu illi kien wasa biex jaqret il-Sodoma u Gomorra u l-bliet tal-dwar minħabba il-ħażen u l-oxxenitajiet tagħhom. Abram jgħidlu issa, jien azzardajt inkellem il-siti. Jien li minix li ftrab u rmiet. Il-Bibja l-Abram sejjaħlu il-ħabib tal-Alla. Il-ħabib tal-Alla. Li Alla wera grazzja miegħu ħarġu minn artu ta' ħwediet li kabru jbierku u bnislu jbierek il-ġnus kollha tal-art. U frattant Abram qed jgħidlu jien is-sugrajt inkellem lilek. Is-sugrajt infatti beda biex jargumenta malek issib 50 ruħ, 40, taqra xorta waħda l-bed, 30, 20, 10. U Abram ħassu l-qiegħed jargumenta malla. U ma kien xejn li ftrab u rmiet. Din hija dan huwa l-atteġġament tajjeb li aħna rridu nrawmu fina. Altrimenti iva ma nsibu ebda pjaċir, ebda sens illi aħna nitolbuh l-Alla. Hemm dabien infinit bejn Alla u aħna. Alla suprem, aħna trab u rmiet. L-istess in-neputi ta' Abraham, Jakob, ħafna snin wara. Alla jgħidu Alla u missieri Alla ta' missieri Abraham, u Alla ta' missieri Isaac. Il-mulej li qed li erġa' li artek u għand qrabatek u jien nagħmelek il-ġid. Jien ma jistħoqlix li żarħnina tiegħek u s-sewwa tiegħek li jien tagħmilt mal-qaddej tiegħek ma jistħoqlix qed jgħidu. Ma jistħoqlix. Insa l-klejm tiegħek. M'għandniex claim.
Imma għandna l-isem ta' Kristu, l-awtorità tiegħu biex aħna nersqu quddiem it-tron tal-grazzja. Aħna bħal dak il-tifel illi berbaq il-ġid ta' missieru f'ħajja żienja u ħajja merħija. U meta kien imbagħad mal-ħnieżer qal kos fid-dar ta' missieri hemm il-qaddejja li għandhom xieklu biex xabajqet hawnhekk immut bil-ġuħ. Ħanqum u morat missieri. U ngħidlu missier ma jistħoqlix li nisejħebnek. Dik għandha tkun lajta tagħna ma jistħoqlix. Jekk maħniex meraviljati minn ġurnata għall-oħra, minn sija għall-oħra, minn mument għall-ieħor, meraviljati bis-sens tal-grazzja tal-Alla. Alla urina favur. Mhux għax kont aħjar, jew aktar promettenti minn ħadd ieħor, jew ibbrillajt aktar minn ħadd ieħor. Mill-massa ta' umanità midimba Alla oġbu isejħilna biex aħna nixxierku miegħu. U allura dan l-ispirtu ta' umiltà. Il-pubblikan li mar fit-tempju kien differenti ħafna mill-Fariżew. Il-Fariżew beda jiftaħ bejn nifsu u jgħid kemm isum darbtejn fil-ġimgħa u jagħti l-għexur ta' kull ma jiddobba u minix bħal dal-pubblikan żien u immorali u ħażin. U li ħarqas biss għazzarda jerfa' ħarsu l-sema. Ma kien ħabbat fuq sidru jgħidlu Alla kun ħanin miegħi il-midneb. Il-midneb. Mhux ħadd ieħor jien il-midneb, jien. Ħalli kieku ma jeżistux midinbien oħra. Ġesu qal dak ir-raġel niżel id-dar iġġustifikat aktarx mill-ieħor. Aktarx mill-ieħor. Jekk aħna riċevituri tal-grazzja tal-Alla, m'għandniex biex niftaħru. Anzi, għandna lok biex aħna nirringrazzjaw kontinwament lil Mulej. U t-talb huwa mezz kif aħna nesprimu l-gratitudni tagħna ma' Alla. Illi mhux nirċievu minn għandu n-nifs u l-ħwejjeġ u d-dar u l-ikel u x-xorb u elf ħaġa oħra u nassumu li dawk ma tagħna bid-dritt. Ma nirrikonoxxu l-dawn ġej minn id ta' Alla. Alla qed jagħmilna. Għalhekk Pawli jgħid illi ma tkunx qed nikkwetaw, anzi bit-talb u bit-tħannin semmu r-rikjesti tagħkom lil Mulej. B'ringrazzjament jgħidilna. B'ringrazzjament bħalli kieku diġà persważi illi Alla se jagħtina dak il-ħwejjeġ li tlabnieh. L-ewwel Tessalonikin 5 Pawli jgħid f'kollox irringrazzjaw lil Mulej, f'kollox. Se jekk hija ċirkostanza negattiva jew pożittiva fil-ġid u fid-deni, irringrazzjaw il-Mulej għax Alla jaf bil-każ partikolari tiegħi, jaf il-ħruġ u dħul tiegħi, jaf ħsibijiet mill-bogħod, jaf l-insetajiet tiegħi. U allura ir-ringrazzjament. Thomas Goodwin jgħid l-oħla barkiet huma mirbuħa bit-talb u milquha b'ringrazzjament. Ħanirċiev minn għand Alla, però ħankun bħal dak il-wieħed minn 10. Dak il-lebrus illi Ġesu fajhom il-koll. U qal, hija possibbli wieħed barrani irritorna biex jirringrazzja lil Alla. Fejn huma n-nisa l-oħra? Meta nirċievu minn għand Alla, nibqgħu ma nirringrazzjawx. Inkunu qegħdin nuru qalb qiebsa kontra tiegħu. It-talb tagħna għandu jsib konfidenza u fidi sħiħa f'Alla, fiduċja f'Alla. Illi Alla ma jmurx minn kelmtu, illi Alla huwa Alla ġenerus, Alla irid iberikna. Imma qalbna hija miftuħa għall barkiet tiegħu. Nixtiequhom il-barkiet tiegħu. F'Mark 11 Ġesu jgħallimna hekk. Mark 11:24 jgħidilna għalhekk ngħidilkom il-ħwejjeġ kollha li tixtiequ intom u titolbu emnu li se taqalawhom u intom tirċefuhom. Ġifieri hawnhekk għandna prerekwiżit ieħor. Ħa nitolbu skont ir-rieda tal-Alla, imma rridu nitolbu bil-fidi. U ċoe persważi li Alla se jonora it-talba tagħna, mhux se jsott widnejh
għatta sodda jekk aħna qegħdin nitolbuh waqt li nozzu id-dnub fina. Iva. Psalm 66 jgħidilna li jekk jiena nikkonsidra d-dnub f'qalbi, Alla ma jismanix, imma ċertament Alla jismani, Alla lajta tiegħi. Għalhekk ġagbu jgħidilna fil-bidu tal-ittra tiegħu illi jekk xi ħadd minnkom jonqsu l-erf, flok l-erf nistgħu nsemmu kwalunkwe ħaġa, jekk jonqosni l-paċenzja, jekk jonqosni l-ħażna fuq in-nifsi, jekk jonqosni l-manswetudni, jew l-umiltà, jekk jonqsok x'jonqsok, itlob il-Alla li jagħti lill-bnedmin kollha blood game, mhux bitqanċiċ bħalli kieku kontra r-rieda tiegħu. Imma jagħtina ġenerożament u ma jċanfarx u jkun mod lilu imma jitlob bil-fidi. Bil-fidi, altrimenti minn fommok qed tesprimi t-talba tiegħek. Però m'inti qed tippretendi xejn minn Alla. X'talbu dak? X'talbu dak? Jridu nitolbu dik il-mistennija u ħeġġa illi iva jiena nantiċipa, jiena ħarsen quddiem għal tweġiba ta' Alla. L-istess ġagbu jgħidilna illi il-talb imħeġġeġ tal-bniedem ġust jiswa ħafna, il-talb imħeġġeġ. Imħeġġeġ mhux ġifieri tibda xi meta titlob tibda tgħajjat u tagħmel fratteresija. Aħna ma mhux bil-karnivalati. Ma jekk għandek karattru illi iva teċita ruħek u titqanqal emozjonalment u dak huwa int, iva fit-talb juri dak. Juri. Għana ma nix blokk ta' s-sitx. Mux vera. Ma qas mbagħad naqgħu fl-isbal li rridu nimpressjonaw ħadd ieħor le. Għandi ngħidu li it-talb imħeġġeġ huwa talb li f'qalbi inti qed tgħid I mean it. I mean it. Ir-rida din nixtieqha b'qalbi kollha mingħand Alla. U naf li Alla jagħtieli. Għalhekk jridu nitolbu wkoll bil-persistenza u l-ħuħija. Kważi b'tostaġni. Hija kelma ta' xejn goffa. Imma meta Ġesu għallina l-istorja ta' dik l-armla illi xi ħadd tagħmilha d-deni u marret għandha l-imħallef u kien imħallef inġust, imħallef korrott. La kellu biża' Alla u qas kien jimpurtah mill-proxmi tiegħu u di marret u reġgħet marret u l-imħallef baqa' ma għamel xejn u di baqgħet iddejqu, tiffittaħ. U l-imħallef fl-aħħar xeba qal ħajkolli nagħmilha ġustizzja għax ħadd eżawrini dil-mara, ħadd xebbani, ħadd tellaħħom li. U Ġesu uża dik l-istorja biex ifissrinna bliema il-ħuħija, bliema persistenza jeħtieġ li aħna nersqu li Alla. Tlabtu għas-salvazzjoni ta' martek, għas-salvazzjoni ta' uliedek, ibqa' jitolbu sakemm tara tweġiba. Monika, Wistin ta' Ippona hekk għamlet. Kellha tifel, Wistin kellha oħrajn, ma dat tifel kien imqareb, kien immorali, kien qasmila qalba. Kien titlob u titlob għalih. Meta darba kienet Milan u ltaqat ma' predikatur famuż Ambrogio u qaltlu l-istorja tagħha. Għalila u qed tgħidilu bid-dmugħ f'għajnejha, għalila huwa impossibbli li t-tifel ta' dan id-dmugħ jintilef. Possibbli. U difatti Wistin ikkonverta u bliema konverżjoni ikkonverta. Li baqa' jinfluwenza il-fidi kristjana matul iż-żminijiet sal-ġurnata tal-lum. Minħabba talb l-interċessjoni ta' illi emnet fit-tieqa tal-Alla qalbina. Baqgħet persistenti. Li naraw ukoll fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Bħalissa qed ngħix ma' marti u binti żgħira, mhux ħejdu għalihom billi ngħid
daw fatt. Tajjeb, imma marti tajt li hemm bżonn isir hekk u tibdelek u dik il-faċenda l-awwelin u jibqa' ma jsir xejn. Imma meta binti titlobni xi ħaġa, kif titlobieli? Billi terġa' titlobieli, terġa' titlobieli. U qabel ma nagħlaq il-laptop u nqum posti. Ma tistrieħx. Ħudu dal-eżempju. Anke mill-ħajja normali tagħna, min hu fitt u persistenti jagħla. U din hija il-qagħda tagħna quddiem Alla. Alla jridna illi ta' bilħaq mhux għalih, għalina nfusna, illi we mean it. Irrida l-ħaġa, u jekk trida, u jekk verament għandek bżonna, ħatibqa' is-sus warajja. Sakemm? Sakemm tixba? Sakemm tiksibha. Sakemm tiksibha. Fuq kollox jridu nitolbu b'sottomissjoni għar-rieda tal-Alla. Xi ħaġa ovvja, però hemm istanzi ta' talb minn nies devoti illi talbu lill-Alla u Alla weġibhom ta' bilħaq imma weġibhom xi ħaġa differenti. Alla huwa wis għeref minna. Il-ftit għerf li għandna tajjeb tawwilna hu. Ma hu għerf infinit. Allura jaf eżattament x'għandna bżonn partikolarment u individwalment. Ġesu nnifsu meta kien flor tal-Ġetsemani talab il-missier jekk hu possibbli. Warrab dan il-kies minni. Imma mhux ir-rieda tiegħi. Ħadd tkun magħmula r-rieda tiegħek. U dik ma turix ġufija fina nfusna. Turi sottomissjoni. Sottomissjoni. Ħassir ir-rieda tiegħek. Finalment it-talb huwa li aħna qegħdin nitlu in line mar-rieda tal-Alla biex attwalment ingawdu il-barkiet tiegħu aktar u aktar. Nixtieq illi tikkonsidraw u tirriflettu fuq dal-ħwejjeġ. Ħankomplu nitkellmu dwar it-talb, però perswas illi jekk iridu nagħmlu avvanz kemm individwalment, kemm fil-familji tagħna, kif ukoll bħala Knisja, illi naraw konverżjonijiet ġodda, illi naraw ħajdu hekk stejqien, illi jien mistejqer, illi jiena rrifriskat spiritwalment, u rrid ngħaddu l-qudiem, u rrid inkompli nixxabbat, u rrid inkompli niġri l-ġirja tal-fidi tiegħi. Dan iseħħ biss jekk ta' bilħaq aħna numjaw ruħna quddiem Alla u nitolbuh. Irridu nurruh li we mean it. Ma rridux nibqgħu f'dak il-livell ta' medjokrità illi faċilment nissettiljaw fih. Faċilment tissettilja f'livell baxx, Kristjan imma x'differenza qed tagħmel, x'impatt qed tħalli fuq ħadd ieħor? Ftit li xejn. Għaliex? Għax m'hemmx qawwa. Zakkarija jgħidilna hekk jgħid il-mulej mhux bil-qawwa, mhux bis-seta umana, ma bl-ispirtu tiegħi jgħid il-mulej. Bl-ispirtu tiegħi. L-Ispirtu Santu li għanqalna biex nitolbu skont ir-rieda tal-Alla biex bekk aħna nonorawh u nigglorifikawh. Xi ħadd qal id-dnub ibedek mit-talb daqskemm it-talb ibedek mit-tnub. Ejja titlob bħalissa? Kemm qed titlob? X'qed titlob? Tista' tuża bħala gauge biex taraf kemm qed taħmel jew tittollera id-dnub f'ħajtek. Għaliex jekk ta' bilħaq qegħdin nitolbu u qegħdin nitolbu b'devozzjoni lil Alla, allura iva nibdew naraw kemm id-dnub jibda jitbiel, jitla fis-saħħa tiegħu, jitla fil-ħakma tiegħu fuq ħajtna. Hemm żewġ modi, jew tgħix ta' Kristjan miżerabbli, jew tgħix ta' Kristjan fuq il-quċċata tal-għolja. Aktar minn rebbieħ, aktar minn konkwistatur. Għaliex mhix l-qudiem mhux bil-qawwa personali tiegħek,
ma bil-qawwa li inti tirċievi minn fuq minn għand Alla twajjeb għaref li huwa missierek fis-smawet. Amen.